B'sens ta' nostalġija iżda b'entużjażmu għall-futur, One Radio qed jalaq l-20 sena minn mindu beda jxandar. Ma jonqos li f'dan il-moment wieħed jiftakar fin-nies li ħadmu f'dan l-istazzjon u llum il-ġurnata m'għadhomx magħna, kif jispjega ċ-chairman ta' One. Fil-waqt li ma nazzardax insemmi ismijiet u dak kollha li ġew qabilna, definittivament illi nsellmu lil min kien il-pionir f'dan l-istazzjon, it-tmexxijiet kollha kienet min kienet ta' dan l-istazzjon u naturalment nawguraw biex millum il-qudiem dak li bnew ta' qabilna, dak li għadna nibnu fuq llum aħna nkomplu nġeddu biex One Radio jibqa' l-aktar stazzjon favorit tal-familji Malti Wawċin. Fl-20 sena li miftuħ dan l-istazzjon, Reat Soppardi dejjem okkupa l-kariga ta' kap tal-programmi. 20 sena ta' ħidma, 20 sena li fihom konna servizz lejl u nar. Però aktar minn hekk, flimkien ma' sieħbi Ġejsi Mikallef, inħarsu l-qudiem. U ma ngħidx biss in-nostalġija, ma ngħid l-avventura li rridu nkunu dejjem fuq qudiem billi nibqgħu moderni, niġġeddu u nsaħħu dak li konna tnagħtu dan l-aħħar 20 sena għas-snin li ġejjin. L-ewwel silta li ndaqqet fuq ir-radju kienet Nothing's Gonna Stop Us Now ta' Starship, kanzunetta li kienet ħarġet fl-1987. U f'20 sena ta' xandir, ir-radju dejjem kien hemm biex jxandar l-aktar avveniment importanti f'pajjiżna. Il-karriera ta' ħafna personalitajiet rat il-bidu tagħha fuq ir-radju tal-Partit Laburista li dejjem ta' importanza ewlenija f'talenti ġodda f'ħafna qosma tal-ispettaklu, xandir u ġurnaliżmu. Alfred Zammit, preżentatur fuq One Radio, jirrifletti fuq dawn l-20 sena ta' ħidma tiegħu. 20 sena ta' suċċess, imma mhux weħedna grazzi għal semmija u telespettaturi tagħna. Bħal sħabi nixtieq insellem lill-kontributuri tagħna li llum m'għadhomx magħna, nsellem lilhom u l-familjari tagħhom. U jiena f'dal mument nappella lit-telespettaturi tagħna biex ikomplu ikunu lejali lejn l-istazzjonijiet One għaliex dan huwa l-istazzjon tagħhom. One Radio jagħti l-opportunità li żgħażagħ permezz tat-tim Awsalla li jaħdmu fil-qasam tax-xandir inkella jkollhom età żgħira. Apparti minn hekk dan l-istazzjon dejjem tilles li jilqa' miegħu nies ġodda kif jixed Arthur Karwana li jippreżenta l-breakfast show fuq One Radio. Is-sitwazzjoni tiegħi hija pjuttost differenti minn ta' preżentaturi oħra l-fatt li naqgħod ma' One madwar sena u nofsilu f'sitwazzjoni fejn dak li tallimt jiena nipprova indaħlu fis-sistema ta' One u ċertament jiena nitgħallem minn dak illi One jista' jgħallem li ċertament hemm xi ħafna lura ikun hemm dik it-taħlita ta' brid differenti fix-xogħol u forsi f'xi idea differenti li nippruvaw inħaltuhom flimkien. Is-sibt 20 ta' Wissu permezz ta' festa One li ser issir taqali, kulħadd ser ikollu l-opportunità jiltaqa' mal-personalitajiet ta' One fil-waqt li tfakkar l-istorja ta' dan l-istazzjon.